Għaddejjin l-aħħar testijiet importanti bħala parti mill-proġett ta' Shore to Ship, proġett li se jistabbilixxi l-port il-kbir bħala wieħed mill-ftit portijiet madwar l-Ewropa u d-dinja li fih cruise liners ikunu jistgħu qabdu s-sistemi tagħhom mal-grid tal-pajjiż biex bekk ikunu jistgħu jitfgħu l-magni u jħammġu inqas l-arja. Fil-fatt dan il-proġett se jnaqqas b'mod drastiku t-tniġġis tal-arja fl-inħawi tal-port u jkompli tejjeb il-kwalità tal-ħajja għal eluf ta' residenti li jgħixu fil-madwar. Kru ta' dan l-istazzjon żar Boiler Wharf fl-Isla fejn bħalissa tiġi finalizzat ix-xogħol fuq wieħed mill-hekk imsejħa frequency converters. Hemmhekk tkellimna mal-perit Janice Borch li hija wkoll il-kap tat-taqsima marittima fih dan Infrastructure Malta li spjegat l-avvanz fix-xogħlijiet f'dan il-proġett tant importanti. Qed ngħidu issa fix-xhur li ġejjin inkunu nistgħu niffinalizzaw il-proġett li qed nagħmlu bħalissa tal-Shore to Ship. Ovvjament b'dal proġett ħankunu wassalna l-provista tad-dawl fil-mollijiet dawk li qed ngħidulhom tat-tramuntana tal-Port il-Kbir li huma Deepwater Quay u Pinto kif ukoll dal-moll ta' Boiler Wharf. Il-Perit Borch qalet ukoll li daqt jinbeda x-xogħol fuq proġett ieħor li bih se titwassal il-provvista tad-dawl fil-mollijiet fin-nofsinhar tal-Port il-Kbir. La darba fi ftit ta' snin oħra iż-żewġ proġetti jkunu kompluti, nistgħu ngħidu li l-Port il-Kbir ikun il-mollijiet prinċipali jkunu kollha attrezzati biex vapuri ta' portata naqra kbira jkunu jistgħu meta jidħlu l-art jistgħu jaħlu mal-grid u jitfgħu il-magni tagħhom. Minħat jew l-Inġinier Chris Farrugia spjegalna wkoll it-testijiet li qed isiru u la naħħari warahom. Once li jsir it-testing partikolari fuq kull biċċa equipment li prinċipalment għandna 4 sistemi, għandna s-sistemi tal-kontroll tal-shore supply system, hemm il-transformers, hemm il-switches, ġifieri il-switchgear, u hemm il-frequency converters. B'investiment ta' 13 miljun euro minn fondi Ewropej, dan il-proġett se jara li l-emissjonijiet tad-diossidu tal-karbonju fl-arja jitnaqsu bl-istess valur ta' 1900 karozza fiċ-ċirkulazzjoni, ta' tħawil ta' 130,000 siġra jew daqs il-kont tad-dawl ta' 1200 familja.